Ti xorbu li kell? Farfall li jett nikru, mus soppa jazra, kol bħammies għanejna dinja. Fajn. Da karru, tajjeb, eh? Għavgħu. Fajuri. Jibu jħasra, għan uħdu naraw il-televizjon bil-televizjon jgħate waqt li jgħate niklu li kellu għa ħin sakrosant u bara minn kollox il-Chelsea kien jgħammu dawk għabnu jħruq ta' stonku. Isma. Staħseb dwar di li jgħat jgħadu tal-kremazzjoni? Jgħu għat li kħar kremazzjoni. Għuħt kem fuq il-mejtin waqt li kemm futbol ma tiġux, ma t-nitkellem fuq il-mejtin. Mhux għalmelu nitkellmu mażhom naqra. Jiena nara tmur il-biċċi tax-xogħol. Għax ħares fil-platt. Kull mem kollox mejjet. Jekk ħaxix miet, il-ħut miet, jekk laħam miet, anke daw, daw xi darba kienu xi qamħa jew ma nafx xiex, u llum m'għadhomx magħna. Allura nara li jmorru. X'taħseb insomma? Mhux importanti. Jiena toġobni ta'. Jena kieku, najdilom jikremawni, u l-fdalijiet tijaj, jitfawan fl-iktar post li konti nkun fieħ, li għattajt hinġu fieħek. Għax għat u għost il-mara, eh? Għalix? Għod il-xerret l-irmet tijak fuq il-sofa, għoddim il-televizjon? Ma najdilekx, xaffari jeddaw muxem, jena l-iktar post li xerret l-irmet tijak fuq il-teatru, fuq il-park ta' teatru tal-Università, fejn hemmhekk tant tajt spettakli. Mi ferrex. Ma sefx idea ta' jibbadajn. Għalix? U għajm għodu jizol unnis fl-irmit tijak u għek, u le, mux ta' jibbu. Nkemm jisiru l-les insu. Ruqqod bju. Nisma, u menti ma' kif tixtieq tindifen? Mijien, u jenat naqbad l-organi tijaj, u qassamhom kollha, u mbagħad jekk jibqa' ħaġa minni, taqba' kollox il-ġerma, naqal barra u tfa' kollox il-bahar. Femni, inti, minni tiklu l-organi għandek bżon mux bittati, ma mux taħjab taħti u kollox jekk bitċajt. Għax, ma tixtiqx post fejn dak li jkun. Ej tara, hawnhekk dan kien is-san ta' danu san. Ja, vera. Kieku tafx. Kieku jagħmlu li monument, eżempju, li joqgħdu jmorru n-nies fuq hekk. Nistgħu qasbis nofqu flus. Għax diġà wieħed eżatt għalik. Il-monument ta' ħalluqa. Tipatku. Isma', ħalli miċċejt jiena di tal-kremazzjoni jgħu kieku toħroġ iktar hekk. Nagħmilha tik iktar upgraded. Naqa' spajsek. Għal-mama għek, nħallat u titfa. Ek, flikel, xtaħseb, eh? Il-lashes, l-irmiet. Tal-nies? N-nanna tija, eżempju, għastintija, mu. Mħuġibu jiskopriċ kienu il-prons, fil-bajda.